Il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura l-Isptar St. Thomas, sptar li sar b'investiment ta' 9 miljun euro mill-qasam privat huwa mgħammar bl-aħħar teknoloġija biħsieb li jagħti kumdità lill-pazjenti meta jkunu għall-kura. Mhux biss meta l-isptar jibda jaħdem bil-kapaċità kollha tiegħu mistenni joħloq 40 impjieg ġdid. Ryan Buħaġar, id-direttur tal-kumpanija Healthcare First, stqar li l-viżjoni tal-Gvern li jattira turiżmu mediku tat iżjed kuraġġ lill-kumpanija u tinvesti fi sptar ġdid. Nemmnu li għaw suq u suq tajjeb f'Malta għas-settur privat. Dejjem ħajkun għaw sezzjoni ta' nies li mhux jippreferu servizz differenti u dejjem ridna ninvestu f'teknoloġija iktar avvanzata, forsi li ma tantx hija komuni li ssib. L-Isptar St. Thomas se jkun ta' kontributu ewlieni għal qasam tas-saħħa u dan għax biftehim mal-Gvern l-Isptar se jkun qed jilqa' mal-200 operazzjoni tal-ortopedija ta' persuni li bħalissa qegħdin fuq il-lista ta' stennija tas-servizz tas-saħħa pubbliku. Operazzjonijiet li se jsiru f'teatri attrezzati bl-aqwa teknoloġija. L-ewwel ħaġa li s-settur pubbliku ħajgawdi minnha hawnhekk huwa l-operating theatre tal-ortopedija. F'dan il-każ investejna ammont sostanzjali biex kemm l-arja u kemm it-teatru kollu jkun l-iktar nadif possibbli għax l-ortopedija hija l-iktar operazzjoni perikoluża meta jaslu għall-infections. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq fuq l-importanza tiżjed sinerġija bejn is-settur pubbliku u dak privat biex tkompli tonqos il-lista ta' stennija fl-Isptar Mater Dei. Fl-isfond li għat-tieni darba pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea, Joseph Muscat qal li investiment ta' dan it-tip jikkumplimenta ħidmet il-Gvern biex jiżdiedu impjiegi ta' kwalità. Li jidher allura li l-Gvern ħajkompli jaħdem biex jattira aktar investiment. Iċ-challenge tagħna ħajibqa' ikun li min għadu jew ma jaħdimx jew jaħdem imma x-xorta mhux qed ilaħħaq ikollu ġobb aħjar u allura hija kwistjoni ta' aktar kwalità tal-pagi, aktar kwalità tal-ħajja. Iva wkoll ta' training, pereżempju dan il-post hawnhekk li għadna kif inaugurajna għandu bżonn aktar nurses. Hawn nuqqas ta' nurses rridu ninkoraġġixxu qegħdin naraw flimkien mal-Ministru Fern aktar miżuri kif ninkoraġġixxu aktar żgħażagħ tagħna li jieħdu dil-karriera. Min-naħa tiegħu il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern semma l-investiment ta' 200 miljun euro fil-qasam tas-saħħa, investiment li ġibet l-attenzjoni tant li pajjiżna mistennina ta' premju għal ħidmietu fil-qasam tat-turiżmu mediku.